Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, Golden Drop. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Alpro Plant Protein. Reach Point. Life flows on. F'Knockabout Sicilia tal-lum ħansuqu u nitilgħu il fuq, però mhux biss, eventwalment imbagħad ħansuqu u ħaninżlu mal-kosta. B'talba ġenerali ħankun qiegħed akkumpanjat minn dak li seraq ħafna qlub, imqareb u żaqqiq, però kull sekonda fil-kumpanija tiegħu hija imprezzabbli. Illum ħajkolli miegħi lil Milo. Għal din il-mawra fi Sqallija, miegħi igawdi l-avventura għandi lil Milo. Ma jonqosx li Milo ma jitlifx okkażjoni biex joħroġ rasu mit-tieqa u jgawdi l-veduti. Minn Pozzallo badna triq fid-direzzjoni ta' Catania. Ħansuqu l-fuq għal fuq l-oljiet tal-Etna. Ħansuqu għal madwar siegħa u nofs minn Pozzallo. Fix-xhur tax-xitwa, l-Etna tinkesa bil-borra u kemm jekk inti entużjasta l-isport tas-silġ u anke jekk inti bħali ma tazzardax tilbes l-skis, il-mawrid fuq l-Etna żgur ikunu memorabbli. L-ewwel waqfa tagħna kienet Nikolosi biex niċċaqalqu ftit u Milo jibda jesplora għax kultant fil-karozza Milo jibda jitnerves. Il-belt ta' Nikolosi qiegħda fqih il-muntanja Etna. Nikolosi huwa l-punt ta' tluq għall-eskursjonijiet lejn il-famuż vulkan. Din il-belt tgħix pratikament grazzi għat-turiżmu tal-muntanja Etna. Min Nikolosi eventwalment badna triq biex nibdew nesploraw il-famużi craters tal-vulkan Etna. Mit-triq prinċipali ta' Nikolosi badna vija sekondarja u tlajna 3 kilometri fid-direzzjoni ta' Monte Gemellaro biex nesploraw le bokke vulkanike. Fil-passat, il-lava żbruffat minn dawn il-punti ta' interess. L-ewwel waqfa tagħna se tkun fil-bokka 1886. Iż-żona li qiegħed ħdejja jiena hawn żewġ toqob fil-fatt waħda minnhom minħabba sigurtà ġiet mottija għax hija fonda immens. Iktar il fuq imbagħad hemm bokka oħra li ċ-ċirkonferenza tagħha hija ħafna ikbar minn dawn it-tnejn. Komplejna nesploraw dawn il-bokke vulkanike billi tlajna iktar il fuq. It-tieni bokka li rajna l-aħħar li żbruffat kien aktar minn 100 sena ilu. Mill-punt ta' tluq tagħna sa dan il-mument li wasalna fejn it-tieni bokka vulkanika tlajna f'loli mhux ħażin. Xhieda ta' dan kienet it-temperatura aktar kiesħa. Biex inkun preċiż fil-preżent qegħdin 1424 metru il fuq mill-livell tal-baħar. Meta titlem fuq f'ġurnata bħallum li hija viżibilità tajba ħafna tgawdi veduti mill-isbaħ. Veduti li tant kemm huma sbieħ li xi kultant jinħassu li mhumiex reali. Aħna konna fortunati biżżejjed li gawdejna viżibilità tajba. Fil-fatt, fil-bogħod stajna naraw il-baħar u anki Aci Castello, id-destinazzjoni tagħna li jmiss. Batti triq lejn Aci Castello, 45 minuta sewqan l-isfel lejn il-kosta. Bħal dejjem jakkumpanjani Milo li joħroġ rasu mit-tieqa minn ħin għall-ieħor. L-isem Aci Castello ġej mill-kastell li hemm mibni f'din iż-żona kostali
Dan il-kastell ġie mibni minn Normanni aktar minn 1000 sena ilu. Aci Castello, belt kostali pittoreska, magħrufa għal kastell medjevali, mibni fuq promontorju tal-Blat li għati fuq il-Baħar Jonju. Il-belt hija mimlija storja. Bil-kastell imur lura s-seklu 11 li serva bħala fortizza difensiva kontra l-invażuri. Ix-xatt ta' Aci Castello huwa rinomat għal ħwienet, kafeteriji u ristoranti li ħafna minnhom joffru kċina Siċiljana awtentika. Aci Castello tiftaħar ukoll b'baħar mill-isbaħ. Il-mijiet ċari daqs il-kristall li jagħmluha destinazzjoni popolari kemm għal dawk li jfittxu x-xemx kif ukoll għal dawk dilettanti tal-istorja. Ix-xenarju attraenti u l-wirtani tiegħu jagħmel Aci Castello destinazzjoni li bil-fors trid iżżur xi darba jew oħra fis-Sqallija. Għandi appella likom is-segwaċi ta' Knockabout Sicilia fl-imkien Mare del Mar. Irrid nisma' minn għandkom min fl-opinjoni tagħkom jaf jagħmel litjeb ftira biż-żejt. Idħol fil-paġna tiegħi ta' Facebook owenbonnici.tv, sib ir-ritratt tiegħi fl-imkien Mare del Mar u kummentali b'isem u kunjom il-ħabib jew familjari tiegħek li kapaċi jagħmel litjeb ftira biż-żejt. Qed nistenna minn għandkom. Bla dubju, l-ikbar karatteristika ta' Aci Castello huwa l-Kastell Norman. Kastell li jiddomina il-pjazza ewlenija. Kastell b'gallerija li għati veduti mill-isbaħ tal-Baħar Mediterran. Aci Castello, il-villaġġ, inqered kompletament fl-1170 b'terremot. Però mbagħad kien biss 300 sena wara li dan il-villaġġ reġa' beda jinbena. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Alpro Plant Protein. Bridgepoint. Life flows on. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Alpro Plant Protein. Bridgepoint. Life flows on. L-ewwel waqfa tagħna kienet Nikolosi biex niċċaqalqu ftit u Milo jibda jesplora. Minn Nikolosi eventwalment badna triq biex nibdew nesploraw il-famużi craters tal-vulkan Etna. Biex inkun preċiż fil-preżent qegħdin 1424 metru il fuq mill-livell tal-baħar. Meta titlem fuq f'ġurnata bħallum li hija viżibilità tajba ħafna tgawdi veduti mill-isbaħ. Iż-żona li qiegħed ħdejja jiena hawn żewġ toqob iktar il fuq u mbagħad hemm bokka oħra li ċ-ċirkonferenza tagħha hija ħafna ikbar minn dawn it-tnejn. Bla dubju, l-ikbar karatteristika ta' Aci Castello huwa l-Kastell Norman. Kastell li jiddomina il-pjazza ewlenija.
Aci Castello, belt kostali pittoreska, magħrufa għal kastell medjevali, mibni fuq promontorju tal-Blat li għati fuq il-Baħar Jonju. Il-belt hija mimlija storja. Bil-kastell imur lura s-seklu 11 li serva bħala fortizza difensiva kontra l-invażuri. Ix-xatt ta' Aci Castello huwa rinomata l-ħwienet, kafeteriji u ristoranti li ħafna minnhom joffru kċina Siċiljana awtentika. Aci Castello tiftaħar ukoll b'baħar mill-isbaħ. Il-mijiet ċari daqs il-kristall li jagħmluha destinazzjoni popolari kemm għal dawk li jfittxu x-xemx kif ukoll għal dawk dilettanti tal-istorja. Ix-xenarju attraenti u l-wirtani tiegħu jagħmel Aci Castello destinazzjoni li bil-fors trid iżżur xi darba jew oħra fis-Sqallija. Bla dubju, l-ikbar karatteristika ta' Aci Castello huwa l-Kastell Norman, kastell li jiddomina il-pjazza ewlenija, kastell b'gallerija li għati veduti mill-isbaħ tal-Baħar Mediterran. Mibni bil-ġebel tal-lava mill-Muntanja Etna, il-kastell jinsab fuq promontorju tal-Blat tal-lava li jitla mill-baħar. Biex tidħol fil-kastell hemm entratura mill-pjazza prinċipali li tasal għaliha minn taraġġ tal-ġebel. Milo boy, isma naqra dan il-fatt interessanti dwar Aci Castello. Aci Castello, il-villaġġ, inqered kompletament fl-1170 b'terremot. Però mbagħad kien biss 300 sena wara li dan il-villaġġ reġa' beda jinbena. Jiġifieri pratikament in-nies ma għexux hawnhekk għal 300 sena. Dawn il-fatti storiċi, ġmil ta' kosta u baħar b'kulur mill-isbaħ ta' Aci Castello jiġbdu ta' kull sena fix-xhur sħan tas-sajf eluf ta' viżitaturi li jitpaxxew kemm bl-esperjenza li jafu joffru dawn l-ibħra sbieħ kif ukoll bl-ikel li taf toffri din il-belt xkejkna. Il-fatt li Aci Castello qiegħed fuq il-kosta u l-promenad li għandu huwa kbir ħafna kif tistgħu timmaġinaw huwa l-post ideali fejn tista' tiekol il-ħut frisk. Dawk li huma dilettanti tal-ikliet tal-ħut hawnhekk għandhom għażla kbira minn fejn jażlu. Għal Milo hawnhekk huwa l-post ideali għax hawn promenad twil fejn jista' jippassiġġa u jikkaċċa l-ħamiem. La ħarġet ix-xemx u qegħdin Sqallija art iċ-ċitru ma nistgħux ma neħdux tazza larinġ masur frisk. Ejjew miegħi. Grazie. Grazie mille. Il-larinġ ta' Sqallija magħruf għat-tom eċċezzjonali u kulur vibranti tiegħu. Varjetà ta' ċitru, apprezzat għax ikkultivat primarjament fil-ħamrija fertili ta' Sqallija. Dawn il-larinġ li spiss jissejħu larinġ tad-demm minħabba l-lown aħmar skur, rinomati għall-ħlewwa unika tagħhom. Il-profil tat-toma distinta ta' dawn il-larinġ jiġi grazzi għal klima sħuna mediterranja u l-ħamrija vulkanika ta' Sqallija. Il-larinġ ta' Sqallija mhux biss huwa delikat li jittikel frisk, iżda huwa wkoll apprezzat għall-użu tiegħu f'meraq, deżerti u anki platti prinċipali tal-ikel. L-ebda żjara fi Sqallija ma tkun kompluta jekk ma tgawdix it-toma bnina ta' dan il-larinġ. U ngħiduha kif inhi, biex tgawdi dan il-larinġ fi Sqallija faċli ħafna għax jiġi offrut
f'kull gabbana jew kafeterija. Jekk dan is-sajf qed tippjanaw vakanza f'dawn l-akwati, kunu ċerti li tinkludu waqfa hawnhekk f'Aċi Castello. Għalkemm Aċi Castello kemm fis-sajf kif ukoll fix-xitwa joffri il-faxxinu tiegħu. Kull staġun joffri ġmiel kbir. Jien ma fadali xejn ngħidilkom ħlif grazzi tal-li kontu miegħi għal Knockabout Sicilia, kunu miegħi għall-episodju li jmiss ħankomplu nesploraw din il-gżira tant sabiħa hekk viċin Malta li tant għandha stoffri. Infakkarkom tipparteċipaw fil-kompetizzjoni li għandna d-dejja flimkien ma' Flexies Fortify, jibatunna ritratti tagħkom waqt li qegħdin tagħmlu l-attività fiżika x'aħna u Flexies Fortify irridu narawkom attivi. Ibatuli dawk ir-ritratti permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook jew Instagram tiegħi owenbonnici.tv. Jiena u Milo, insellmulkom, ja Milo, qisu. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. OK Home. Bring life to your home. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Alpro Plant Protein. Bridgepoint. Life flows on.